L-eks Prim Ministru Joseph Muscat qiegħed jitlob biex l-esperta tal-qorti Miroslava Milanovic tiġi investigata kriminalment. Skont Muscat, Milanovic li kellha rwol importanti kemm fl-inkjesta tal-Igrant kif ukoll fl-inkjesta ta' Vitals għandha tiffaċċja sensiela ta' reati kriminali. Kif hu qed jgħid li Milanovic mhix accountant. Miroslava Milanovic tissemma 99 darba fl-inkjesta Igrant u kienet diskritta bħala account forensiku. Iżda dak iż-żmien Joseph Muscat ma kienx ilmenta dwarha. Hija kienet preżenti wkoll diversi drabi meta x-xhieda kienu qed jiġdu fl-inkjesta maġisterjali ta' Vitals li damet 4 snin. Din il-ġimgħa l-avukati ta' Muscat talbu lill-pulizija biex jinvestigaw lil Milanovic fuq l-allegazzjoni li Milanovic mhix kwalifikata bħala accountant. Min-naħa tagħha Milanovic qed targumenta li hija għandu 20 sena ta' esperjenza ta' accountant ma' waħda mill-Big Four u minkejja li m'għandix ċertifikat accountant hija ħadmet bħala accountant internazzjonalment u firmat diversi kontijiet finanzjari u kontijiet tat-taxxa. Barra minn hekk skont informazzjoni li faċilment hija aċċessibbli online. Milanovic hija ċertifikata bħala eżaminatriċi tal-frodi u servit f'diversi rwoli importanti mal-gvern fis-Serbja. Dan fil-waqt li ilha mill-2012 tagħmel parti mill-Kunsill kontra l-Korruzzjoni u fl-2015 kienet rikonoxxuta mill-OSCE bħala l-persuna tas-sena. Sorsi mill-qorti rrimarkaw ma' Net News kemm huwa ironiku l-fatt li Joseph Muscat meta ħarġet tal-Igrant ma qal xejn dwar din l-esperta. U kien bississa li qed jilmenta wara li ħarġet l-inkjesta ibsa dwar il-frodi ta' 3 sptarijiet, każ ta' serq ta' miljuni u konfoffi kriminali li fih hemm implikati wkoll Keith Schembri, Konrad Mizzi, Brian Tonna, Karl Cini, Chris Fern u Edward Cicluna.